L-għada li sar magħruf li l-Pulizija arrestat żewġ soldati brabta mal-qtil tal-immigrant f'Ħalfar, il-Prim Ministru Joseph Muscat appella għall-għaqda f'pajjiżna. Quddiem-mijiet ta' nies li nġabru biex jisimgħu il-messaġġ tiegħu f'Ħalqormi, Dr. Muscat irringrazzja lil dawk kollha li għamlu kuntatt miegħu biex qalulu li qablu ma' dak li qal f'għawdex is-Sibt u ħtieġa li dan il-pajjiż ikun maqut. F'diskors ċaru skjett brabta mal-qtil tal-Assines Issè Sulejmane f'April li għadda f'Ħalfar, il-Prim Ministru tenna li minn dan il-każ makabru u ta' biża' hemm opportunità biex tinżera siġra ta' tama għal bidla fil-mentalità. Għandna opportunità ta' darba storika illi minn din l-istorja ta' biża' nistgħu niżraw siġra ta' tama. Tama bil-fatti bidla li kull waħda u wieħed minna rridu nkunu parti minna. Il-Prim Ministru rrikonoxxa kif permezz tal-għaqda nistgħu nevitaw li nispiċċaw fl-istess sitwazzjoni li sfortunatament jinsabu fiha pajjiżi oħra fejn hemm nies ta' ġilda skura maqtuha mis-soċjetà. Bħalissa għaddejjin korsijiet għal barranin li jgħixu f'pajjiżna biex jifhmuna lilna. Manka aħna bl-istess mod irridu nifhmu lil ħaddieħor. Tenna kif għal dan l-att makabru m'hemm l-ebda ġustifikazzjoni u biex il-bidla lejn iktar għaqda u integrazzjoni sseħħ hemm bżonn li nammettu naffaċċjaw il-preġudizzi u nsolvuhom. Appell dwar il-perikolożità ta' min b'mod aktar fin tefa' narrattiva tal-aħna kontra huma. Pajjiżna mifquh bil-barranin. Għawis barranin u dawn x'ġew jagħmlu hawnhekk. X'ġew jagħmlu? Ġew jaħdmu fil-fabbriki li mhux qegħdin isibu l-Maltin biex jaħdmu. Ġew jaħdmu ta' spiżjara għax m'għandniex biżżejjed Maltin biex ikunu spiżjara. Ġew jaħdmu ta' nurses biex jieħu ħsieb lil Nanti, lil Nantek għax m'għandniex biżżejjed Maltin nurses. Dak li ġew jagħmlu. Il-Prim Ministru temm b'appell ta' kuraġġ. Appell ta' kuraġġ għal poplu Malti wawċi li jien għandi fiduċja sħiħa fih. Il-poplu Malti wawċi mhux poplu li jobod. Aħna familji li nħobbu, aħna familji li qalbna our heart is in the right place. Aħna nafu inħobbu bħala Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.